Spidija fost l-aktar skulturi popolari tal-artist Malti Antonio Shortino. Din l-iskultura għal-wiri fil-muża inxtrat minn Heritage Malta 10 snin ilu. Is-sena li għaddiet għall-ewwel darba isselfet l-Design Museum Dan Bosch fl-Olanda għal ftit xhur. Pier Bonello, uffiċjal ta' Heritage Malta responsabbli mill-wirjiet irrimarka li din kienet l-ewwel darba li xogħol ta' Shortino intalab minn mużew barra l-pajjiż. Ħadna gost għaliex Antonio Shortino normalment meta inselfuh barra l-pajjiż aħna nimbuttaw. Di darba, out of the blues, saqsewna speċifikament għalih. U dak juri li x-xogħol li jinna nagħmlu matul is-snin biex Shortino intuħ fama internazzjonali ftit ftit qed jasal. Is-Sur Bonello spjega l-Heritage Malta jissellef diversi artifatti mhux biss tal-arti kemm lokalment u anke barra l-pajjiż taħt qatt ta' kundizzjonijiet. Tul it-traġitt minnu lejn Malta l-oġġett dejjem ikun akkumpanjat minn uffiċjal ta' Heritage Malta li jerfa' r-responsabilità tiegħu u jaċċerta li kollox imur kif pjanat. Eżempju, sejrin ir-Russja konna qed nivvjaġġaw bil-lejl u kellna safe area, jiġifieri biex nifqu għal 5 hours matul il-lejl. Mill-informazzjoni li kelli kienet tidillija tajba. Meta wasalna hemmhekk ma ħassejtni sejf xejn. Bqajna mixjin sibna oħra ma kienx pjanata, ma kienu nistgħu hawnna li kienet sejf bid-dawl u waqafna hemmhekk. Fost l-artifatti li ġew mislufa għal perjodu ta' żmien għal wiri barra minn Malta hemm xogħol ta' Mattia Preti fil-Polonja u bħalissem 3 xogħlijiet li qed jiġu eżebiti f'Noto fi Sqallija. Bħal fil-każ ta' Speed, Heritage Malta jixtri wkoll artifatti li jkunu ta' valur. Il-kuratur prinċipali ta' muża Katja Mikallef spjegat li ssir riċerka dettaljata. Biex naraw x'għandna nieqes eżempju fil-kollezzjoni jekk l-artist huwa rappreżentat, jekk hux importanti dak ix-xogħol fil-kuntest ta' Malta. Dan l-aħħar Heritage Malta akkwista biċċa xogħol ta' Edward Caruana Dingley li juri l-ġlieda fil-Mandraċ fejn hemm ġlieda u diskussjonijiet bejn grupp ta' nies b'movimenti li mhux soltu jidhru f'xogħlijiet ta' dan l-artist.